Is-sibt li ġej il-Belt Storika tal-Birgu se terġa' tiddawwal biss bix-xamat flok bl-elettriku waqt edizzjoni oħra tal-Birgu Fest. Avveniment kulturali li joħroġ fid-der isbuħija u l-istorja ta' waħda mill-ibliet storiċi Maltin. L-edizzjoni ta' din is-sena tnediet fil-Kunsill Lokali tal-Birgu fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis. L-attrazzjoni ewlenija mistennija terġa' tkun id-dawl inemnem tax-xema illi residenti ġirbin se jżejnu djarhom u t-toroq tagħhom bihom. Din is-sena aktar minn edizzjonijiet preċedenti, il-Kunsill ħassib juża kontenituri tal-ħġieġ minflok tal-plastik biex iżommu x-xamat. Is-Sindku tal-Birgu, John Boxall, spjega li l-Kunsill se jimpenja ruħu biex l-użu tal-ħġieġ jibqa' kostanti fl-organizzazzjoni tal-Birgu Fest. Il-Birgu by Candlelight ma jistax isir iktar bil-fliexken tal-plastik. Għalina eħfef il-plastik. Għannis tad-dar li jnewlulek hija wkoll. Imma mhux se tkun tirrifletti serjetà fuq il-Kunsill Lokali tal-Birgu jekk se jibqa' jagħmel din l-attività bil-fliexken tal-plastika. Huwa għalhekk illi issa l-Kunsill se jdur bib u jilqa' donazzjonijiet tal-kontenituri tal-ħġieġ minn residenti li sa minn xhur qabel l-attività jagħtu daqqatit fl-organizzazzjoni. Bilan li l-attività dejjem tkun aktar sikura, il-Kunsill qed jappella minn issa biex kull min biħsibu jżur il-Birgu Fest isegwi l-istruzzjonijiet tal-pulizija u juża trasport alternattiv. Għandna pjanati tliet siti li jistgħu jmorru jipparkjaw fil-naħat ta' Rinella, ħdejn il-ground tal-ħibs, jew inkella Garden Road li tagħti minħazza barra l-Fgura. Naturalment għandek il-lanċa, li l-lanċa se tibqa' taħdem sa kmieni filgħodu, sbieħ il-ħadd, u għandek it-trasport pubbliku. Jiġifieri naħseb qed nippruvaw irresqu n-nies kemm jista' jkun fil-kumdità. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis faħħar il-ħidma tal-Kunsill fl-organizzazzjoni ta' din l-attività u deskrivih bħala eżempju eċċellenti ta' gvern lokali. Il-Birgu Fest se jittella fit-12 Ottubru li ġej mill-4 ta' wara nofsinhar il-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.